xejn nisbaħ. Taħtartik tal-moħnu għamma. Eżżera temmu. Dik? Issa qiegħed tibda. X'kont se ngħidlek? Tal-dak x'ismu Vella tat-Taljan. Vella. Hello. Ali, ġara. Xofja fil-għaxija. Tajtu kalpol inti? Allura, titħalleh waħdu. Bil-ħin dak biex jifiqu. Mux ħadu pretendi. Alright. Ciao. Vella kienet grima qabel. Ejfa tiġi minnek. Tiġi il-mara taħu il-mara taħu il-mara tiegħek.